Din hija l-problema kbira li għandu dal-pajjiż. Da pajjiż żgħir. Mela dimpejpid hu meter, dimajnz hu meter, għarfju. Aw m'aħniex l-Amerika, m'aħniex postijiet kbar fejn għandek ma nafx kemm miljus. We are small. U ma jistax ikun minn dan il-pajjiż żgħir naqgħu ninfirdu bejnietna. Jien dak ma nagħmlux għax nazzjonalist u da ma nagħmlux għax laburist. I need the good minds, jien għandi bżonn kulħadd. Hi kriżi kbira li għandna f'dal-pajjiż, li għandna ħalsu lej it-tessera mhux lej il-moħħ u l-kapaċità tal-bniedem. Qegħdin nagħmlu użu milli mieħuh tajbin li għandna f'dal-pajjiż. Jew għadna bil-mentalità stupida għax dak blu u dak aħmar.